daqku Nilu l-Urugan. Ejja men, jgħaddi ġasmajt bija? Smajt bik. Allura, tajta rep, int men, tajta rep. Ejja, bil-mod. Tinna ċans. Ti permetti li namillek mistoqsija ta' malaj? Jek għandek xi mistoqsija, jiena li għandi tweġiba li mill-ebda ktib ma ġiba, li mill-ebda dizzjonarju minti sessiba. Mill-isma niftitu ftaħ naqra widnejk u ridek tisma nisew. La issa bdejt din il-bicċa li bnejtu bli ġofija rabbejt wasal sawa ximxejtu sabiqat ma tradejt. Jek biħsibek tifraħ tibda tparla u tivventa, tista' tlesti għal-battalja għax jien tkun stedinta, għax jien kont u għandi dak iż-żagħżugħ li jek tipprova tfotini sa nixroblok ir-ruħ, għax jien dak it-tifel li għaddejt minn depressjoni. Għax tlet kotti minn ħajti f'dina l-illużjoni, nipprova ninsa l-problemi u nsib is-soluzzjoni, imma dejjem bqajt nibżaq mill-komunikazzjoni. Għax jien nies ma tifhimx li dawn jikkontrollawna, jekk ħajjitna fil-gideb u taħt it-trab jitfawna, mela ejja ninġabru u namlu talba, għax taħt il-mażuni ħajjitna msalba. Dawn il-ħsibijiet f'moħħi dejjem indur u nipprova nkun skapulatur ta' din is-sistema ta' korruzzjoni li qed infirex jisa xi infezzjoni. L-introduzzjoni twaslek għat-tweġiba mill-ebda ktib minn li seġġiba. Mela widnejk u iftaħ għajnejk, ma hu għdem miex il-minu għatannejk. L-introduzzjoni twaslek għat-tweġiba mill-ebda ktib minn li seġġiba. Widnejk u iftaħ għajnejk, ma hu għdem miex il-minu għatannejk. Neqilbu l-paġna nibdew kapitlu ġdid, inħobb dal-kafol speċjalment l-imbit. Bek dejjem inkompli għaddej mal-bit, għaddejt mid-deni u għaddejt mill-ġid. Jisimni n-Nil sejjaħ li l-Urugan, inħobb ir-rep u nħobb id-duħan. Silta minn ħajti sejjer natik, darba għaddejt minn fej bib antik. Li l-uftaħtu tħalt il-ġewa, il-maħt fajla mimlija bil-ħlewa. Tiġi bl-isem ta' Marija, kien jaqbel mal-melodija. Introduċejt ruħi u għamil ta' ma' xuftejja, tefatni fil-ġenna u nżil tal-kubtejja. Minnem sirna l-akbar ħbieb u darba l-dejjem għal-qit l-bib. L-introduzzjoni twaslek għat-tweġiba mill-ebda ktib minn li seġġiba. Mela widnejk u iftaħ għajnejk, ma hu għdem miex il-minu għatannejk. L-introduzzjoni twaslek għat-tweġiba mill-ebda ktib minn li seġġiba. Widnejk u iftaħ għajnejk.